Il-proġetti relatati ma l-Isptar St. Luke's u l-Isptar Ġenerali t'Għawdex, per eżempju, dawk ħajqgħu taħt issa taħtek direttament jew ħajkunu f'idejn Konrad Mizzi? Naturalment is-sistema kif jaħdem il-Gvern li kull ministru huwa responsabbli għad-dikasteru li qiegħed taħtu. Naħseb karakteristika tagħna bħala din l-amministrazzjoni kienet il-ministri separati, ma jkunux maqtu rinġu sajlu għalihom, ġifieri aħna naħdmu ħafna flimkien ma' ministeri differenti. Fejjetlu il-proġetti l-kbar, u aħna fil-medicin għandna proġetti l-kbar semmejt intil St. Luke's u l-Isptar Ġenerali t'Għawdex, l-Iskola Medika Barts u proġetti oħrajn, irridu naħdmu flimkien ma' ħafna ministri differenti. Per eżempju, irridu naħdmu ma' l-Ministru ta' Trasport biex naraw kif daw proġetti jkun qed jaffettwaw is-sistema ta' traffiku tagħna. Irridu naħdmu mal-Ministeru tal-Housing. U tal-lands, għax il-kun rridunatu naddu xie partijiet, xie artijiet l-investituri barranin. Naħdmu bla dubju mal-Ministru tal-Ekonomija, fejt tħol l-Bolt Enterprise, per eżempju, biex nħajru investituri maltin iġu barranin iġu Malta, investiment barrani, nħajru anka unbijaw servizzi ta' anka l-barranin, u bla dubju ta' xejn kun għedin naħdmu anka ma' Projects Malta, li il-Ministru Mizzi ħajkun jgħat responsabli minna, biex taw il-proġetti jkunu jistgħu jivverifikaw ruhom. Taħt li ma' ministeru ħadkun daqqa uffiċjalment, ġifieri. Affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' saħħa ħajqgħu direttament taħt ir-responsabbil tagħha hija ħadkun tiegħi. Affarijiet li jaqsmu li għandhom x'jaqsmu mal-portijiet, pereżempju, jgħu taħt il-Ministru inkarigat mill-portijiet, l-affarijiet ta' x'jaqsmu l-edukazzjoni jgħu taħt il-Ministru tal-Edukazzjoni. Però ma jfissirx li ministru jkun maqtu ħarrażu ma jħedimx ma' ministri oħrajn. Ġifieri din hija proċedura li taħdem normali naħseb dawn li tliet snin aħna bħala gvern dinna bettaqniesu dawk l-affarijiet li huma interministerjali u nawgura lek ħajkompli jiġri.